Din il-ġimgħa tnieda ir-Reġistru tal-Prezzijiet tal-Proprjetà bilan li joffri stampa aktar ċara ta' x'qed jiġri fis-suq lokali b'mod partikolari għal dawk li qed ifittxu li jixtru proprjetà għall-ewwel darba. Ir-Reġistru tnieda fuq inizjattiva ta' Property Malta. Preżenti għat-tnedija kien hemm fost l-oħrajn ix-Shadow Minister Stanley Zammit. Ir-Reġistru tal-Prezzijiet tal-Proprjetà huwa bbażat fuq kuntratti reġistrati u jkopri informazzjoni li tibda mis-sena 2018. Din il-pjattaforma tipprovdi għodot avvanzati, dashboards interattivi u mapep li jippermettu valutazzjoni aktar preċiżi u deċiżjonijiet bbażati fuq l-evidenza, kemm minn professjonisti kif ukoll miċ-ċittadini. Il-pjattaforma issawret mid-ditta PwC. Iċ-Chairperson ta' Property Malta Sandro Ketkuti spjega li dan il-proġett ilu għaddej sentejn u qal ħafna drabi in-nies jitfixklu meta jiġu biex jevalwaw proprjetà, speċjalment meta l-prezzijiet ikunu biss dawk riklamati, u spjega li għalissa ir-reġistru huwa ffukat fuq proprjetà residenzjali u garaxxijiet domestiċi bil-ħsieb ikompli jespandi.